Tħabbru d-dettalji tal-Ġimgħa Ewropea għall-isport li qed tiġi organizzata f'pajjiżna bejn it-23 u 30 ta' Settembru. Pajjiżna se jkun fost 40 pajjiż li se jieħdu sehem f'din il-ġimgħa imżewqa ta' attivitajiet. Din l-edizzjoni se tiffoka fuq l-involviment, l-inklużjoni u l-innovazzjoni filwaqt li toħloq kuxjenza ta' stil ta' ħajja aktar attiv. Dan fid-dawl li l-istatistiċi juru li ħafna persuni ma jgħixux ħajja bilanċjata li fiha jdaħlu l-element importanti ta' sport u eżerċizzju fiżiku. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima qal li permezz ta' Sport Malta u l-kampanja Be Active issir promozzjoni għall-isport u l-attività fiżika sa minn età żgħira fl-iskejjel. Fejn ikun hemm investiment fil-faċilitajiet sportivi ġol l-iskejjel tagħna sabiex dejjem nassiguraw illi aktar nies jagħmlu attività fiżika ta' kuljum. Irrid ngħid ukoll li f'din l-edizzjoni għandna partnership ma' diversi stakeholders, nies illi ġejjin anke mill-qasam privat li għedin jaħdmu id fit magħna sabiex nattiraw dejjem aktar nies lejn dawn l-avvenimenti. Il-Ministru Grima flimkien ma' Rosemary Merċi għali l-koordinatriċi tal-avvenimenti taw dettalji tal-attivitajiet li se jsiru matul din il-ġimgħa fosthom il-Be Active Night The Fitness Challenge li se ssir is-Sibt 23 ta' Settembru fil-kumpless sportiv tal-Kottonera fis-7 ta' filgħaxija u l-avvenimenti prinċipali il-ħadd 24 ta' Settembru fit-3 ta' wara nofsinhar fil-kumpless sportiv tal-Marsa. Ma koll opportunitajiet sabiex wieħed ikun attiv għax inti tista' tkun attiv through fitness, through sport u kull darba li tiċċaqlaq tkun attiv u l-fatt li tkun attiv dejjem ħajjin għal stil ta' ħajja aktar sana. L-għanu li jinħoloq villaġġ sportiv b'attivitajiet li appellaw liċ-ċittadini kollha. L-istituzzjonijiet edukattivi kollha huma mistiedna wkoll jipparteċipaw fl-avveniment annwali tal-Jum Nazzjonali tal-Isport organizzat minn Sport Malta li se jsir nhar il-ġimgħa 13 Ottubru tal-2023. Il-Ministru Grima qal il-Kummissjoni Ewropea tenfasizza li l-Ġimgħa Ewropea tal-Isport għandha sservi biex tippromovi aktar azzjoni favur l-attività fiżika. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni, Matthew Vella, appella għal ħidma aktar integrata biex issir promozzjoni għal ħajja aktar sana.